Il-Maltin dejjem laqgħu lit-turisti u probabbilment se jkomplu jagħmlu hekk, iżda issa qed jinħassu l-effetti ta' turiżmu eżaġerat. Saħqet dan il-Gazzetta Brittanika Daily Mail f'artiklu li ppubblikat dwar il-pajjiżi li huma l-aktar f'riskju ta' turiżmu żejjed fl-Ewropa u lil-hinn. Fl-istess artiklu fost il-pajjiżi li jinsabu f'dan ir-riskju issemmew l-Albanija u anke il-Ġappun. Il-Gazzetta sostniet li Malta minkejja li hija gżira ċkejkna ta' kull sena jirnexxilha tattira leha miljuni ta' turisti, speċjalment matul ix-xhur tas-sajf. Iżda ħafna qed jiddubitaw dwar il-kwalità ta' dawn it-turisti u kemm qed iħallu flus f'pajjiżna. Dan kollu frott ta' gvern li mexxa bla pjan u mingħajr viżjoni fit-tul għas-settur turistiku. L-artiklu semma kif Malta qed ikollha tħabbat wiċċa ma' madwar 29,200 turist għal kull mil kwadru, kollha bit-tama li esploraw l-arkitettura u l-bajjiet tagħna. Mhux tabxejn li dan is-sens ta' iffullar qed jinħass dejjem aktar sena wara l-oħra. Dan apparti li ċertu żgħażagħ u turisti oħrajn qed jażlu lil Malta sempliċement biex jixxalaw u l-pajjiż ma jieħu kważi xejn ħlief ħsara għar-reputazzjoni tal-gżejjer tagħna.